Messni xi ħadd għal Ġesu għax jien intbaħt li ħarġet is-seta' minni. Il-mulej spiss kien ikun imdawwar b'folol ta' nies u ħafna kienu jrossu madwaru naqraw fl-Iskrittura. Però l-parti l-kbira tan-nies kienu jiġu u jmorru mingħajr ma jieħdu xejn sura mingħand Ġesu. Aktar jixbħu dawk il-frifet li jittajru fuq il-fjuri jew jmorru minn fuq fjura oħra milli in-naħal illi jinżlu ġol fjura jiksbu n-nettara u jitilqu mottijin bil-pollin. Madankollu kultant naqraw kif kien ikun hemm xi ħadd illi ikollu inkontru laqa ma' Ġesu u b'riżultat ta' dan kien jesperjenza bidla immedjata. Trasformazzjoni tremenda u meraviljuża. Hekk ġara fil-każ ta' mara li kienet ilha 12 sena tbati mit-tnixxija tad-demm, appena messet il-keffa tal-mantar tiegħu, jiġifieri eżatt kif kellha kuntatt ma' Ġesu, tfejqet minnu fih mill-ewwel. Huma ħafna li dawk wara darba wara oħra bħalna kif qegħdin nagħmlu jersqu jinġabru madwar il-mulej. Ftit huma dawk li jirċievu però xi ħaġa sostanzjali minn għandu. Min jaf tajt għax kollox sar drawwa, tajt għax forsi qed jikkuntentaw biss li jkunu spettaturi, jiġifieri jaraw kull met jiġri u forsi anke jieħdu pjaċir bih. Ma jifqu hemm l-għandhom xewqa li jersqu qrib Ġesu u lanqas jagħmlu sforz u jirsistu biex ikollhom kuntatt miegħu. Jiġu u jmorru. Jiġu u jmorru. Jiġu u jmorru. Bla ma jħalli impatt fuqhom. Bla ma ssir ebda bidla fil-ħajja tagħhom. Eżis meta niġu għal xi laqa, speċjalment anke meta nersqu biex nieħdu sehem minn din l-ordinanza tal-mulej, ħalli ma jkun hawn ħadd minna li jikkuntenta ruħu jekk bħal mara bil-fidi ma jkunx avviċina lejn Ġesu u missu. Xi ħadd messni, din il-qalba ta' kollox, hawn jinsab is-sigriet ħanajdu hekk tal-bidla, xi ħadd messni. Jiġifieri meta tqim lil Alla titlob tkanta fil-privat u anke mal-ġemgħa, tikkuntentax li tibqa' l-bogħod, immidħol il-ġewwa mill-velu ħadd intaqa' miegħu. Meta tisma' l-kelma qed tiġi moqrija u qed tiġi pritkata, tikkuntentax u tkunx sodisfatt sempliċement li smajta b'widnejk. Imma qis li dik il-kelma tresqek lejn Alla biex int tintaqa' miegħu. U kull darba li tersaq lejn din il-mejda tal-komunjoni tikkuntentax ruħek li tkun wieħed mill-folla. Sempliċiment spettatur. Jekk tibqa' l-bogħod u ma tersaqx biex bil-fidi tmiss lil Ġesu, ara ma taħsibx li se tirċievi xi grazzja minn għandu. Jekk bil-fidi ma tagħmilx kuntatt mas-sit, mas-sit irxoxtat ħaj, ma tirċievi ebda gwadan spiritwali. Xejn affattu. Kull ma tagħmel jispiċċa biss isir formalità. Isir qatt vojt. Ritwal bla ħajja u osservanza inutli u ineffettiva l-ħajja tiegħek. Il-mara messet lil Ġesu u għax għamlet hekk naqraw ara ħarġet qawwa minnu u minnu fih tfejqet. Xi wħud jattendu laqgħat bħal dawn u jgħidu forsi fil-fond ta' qalbhom jekk mhux b'xoftihom inħossni spiritwalment marit, imtaqqal bid-dnub, mirbuħ minn xi vizzju, imma jemmim li dubi, mitluq spiritwalment u m'għandix ħeġġa biex nitlob jew naqra l-Bibbja, eċetera, u affarijiet minn dawn. Li kieku mqarint li tajdaw l-affarijiet forsi bħal mara, imqanqal mill-fidi fih u minkejja d-diffikultajiet kollha tersaq lejh u bit anke debboli, anke bit irtot, imqar tmisslu t-tarf tal-mantar tiegħu, tara kif qawwa toħroġ minnu
u minnu fih tagħtik il-ħajja li teħtieġ. Minnu fih tfejjaqlek il-mard sar-ruħ li ilek tilmenta fuq. Minnu fih taħfirlek nubietek, tneħħilek kull dubju, tirrestawrak u timlik bil-ħeġġa, ħajja u enerġija ġdida li għandek bżonn. U dan iseħħ mhux minħabba xi ħaġa fik, mhux għax għandek fidi b'saħħitha jew deboli, imma dan kollu jseħħ għaliex dak li miegħu int missejt huwa Alla ħaj. Dak li miegħu int missejt huwa s-sit li jista' kollox, is-sit renjanti, il-mulejr xoxtat. Xi swaħuti li darba wara oħra bniedem jersaq satar fix-xatt u jaqaf hemm jiċċassa lejn il-baħar. Se jifriska ruħu jew se jitnaddaf jekk jibqem u ma jiddeċidix jaqbeż fl-ilma. Għalhekk l-aħwa meta nattendu għal xi laqgħa fitxu li jkollkom kuntatt ma' Alla, kuntatt ma' Kristu. Ma jkun hawn ħadd fostna li jkuntenta b'xi ħaġa inqas minn hekk u jitlaq lura d-dar l-istess kif ikun daħal. Xi ħadd messni jalla tkun inti llum dak ix-xi ħadd illi bil-fidi tmiss lil Ġesu u tara kif l-istess qawwa li ħarġet minnu 2000 sen ilu u fejqet lil mara istantanjament minnu fih l-istess qawwa toħroġ minnu llum u tfejja u taħdem fik bl-istess mod.